Jessica kienet illi ħabbet b'qalb tad-deb, ħabbet lil kull min iltaqa' magħha. Dan kien il-messaġġ li twassal waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja tagħha li saret f'San Pawl il-Baħar fi knisja ppakkjata bi qraba, ħbieb u kollegi tagħha fejn spikka il-lewn abjad fost dawk kollha li kienu preżenti. Jessica Camilleri kellha 41 sena u mietet fi traġedja li seħħet f'garaxx f'Utilajn il-ġimgħa li għaddiet magħha miet ukoll id-DJ Ryan Spiteri. Għal min eħsel Jessica. Jessica kienet l-ewwel qabel kollox kienet li ħabbet b'qalb tad-deb lil Lurida u l-familjari tagħha. Kienet mara li għenet u ħabbet lil kull min iltaqa' magħha. Jessica Camilleri kienet social worker mal-Aġenzija Appoġġ u fil-funeral kienet deskritta bħala mara li kienet tajn lil proxmu. Fit-tmiem iċ-ċerimonja spikkat iċ-ċabċipa spontanja minn dawk kollha li kienu preżenti li selmu għall-aħħar darba lil din il-mara li kienet simbolu ta' altruiżmu u mħabba. Qabel inħarġet mill-Knisja, it-tebut iddawwar lejn ix-xbija tal-Madonna Sultana tad-Duluri li propju din il-ġimgħa qed titfakkar il-festa tagħha f'din il-lokalità.